Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal li fil-kuntest tal-isfidi li baqgħu jiddominaw, dan il-Gvern baqa' jħabbar u jieħu inizjattivi favur il-Maltin u l-Awċin. Huwa qal dan waqt l-intervista li ta' fuq One Radio meta aċċenna fost l-oħrajn tħabbira ta' numru ta' inizjattivi li jagħtu aktar drittijiet lil ħaddiema. Il-mod tal-implementazzjoni ta' din id-direttiva, x'se tkun tfisser għal ħaddiema? Fl-aħħar mill-aħħar kulħadd ikun irid jaf kif se tolqot se timpatta lilu b'mod pożittiv. Qed nitkellmu allura żieda fil-lif tal-paternità, żieda fil-lif tal-ġenituri u l-introduzzjoni prinċipju ġdid l-introduzzjoni tal-carers leave. Kien hawn il-Prim Ministru rrefera wkoll għal kritika tal-Oppożizzjoni f'dan ir-rigward. L-Oppożizzjoni għalunna ma miltux biżżejjed, hekk għalunna. Imma mbagħad jiena ngħid din hija l-istess oppożizzjoni li meta kienet fil-gvern ħadet il-lif mingħand il-ħaddiema, ma ninsewx li kellna oppożizzjoni li serqet il-lif mingħand il-ħaddiema u konna aħna mill-2017 il-qudiem li b'mod sistematiku il-lif li l-oppożizzjoni serqet mingħand il-ħaddiema, l-oppożizzjoni tal-lum dak iż-żmien fil-gvern, tajnih lura kollu. Il-Prim Ministru fakkar ukoll fil-ħidma tal-Gvern fl-implementazzjoni tal-manifest tal-aħħar elezzjoni ġenerali u għamel aċċenn ukoll għall-wegħda tal-Partit Laburista li f'100 jum biss jgħaddu mill-Parlament emendi importanti fil-liġi tal-IVF li permezz tagħhom aktar kopji jistgħu jsiru ġenituri. Kien hemm ħafna li ddubitawna li jekk se nagħmluha. Tajna l-kelma u daħħalniha fil-manifest elettorali u fil-manifest intrabatna li nagħmluha f'100 u għamilniha f'100 ġurnata għaliex konna nafu illi kull ġurnata li tgħaddi tfisser dbatija żejda għal ħafna u ħafna ġenituri prospettivi. U dik kienet realtà li ma stajniex naħarbu minnha kif jista' gvern b'qalb u ruħ soċjalista jinjora id-dbatijiet ta' sezzjoni fil-popolazzjoni tagħna żgħira kemm żgħira. Robert Abela tkellem ukoll dwar il-vot parlamentari li permezz tiegħu is-sart fiż-żon Orf Bormla se tingħata lura lin-nies biex bekk tkun twettqet wegħda elettorali oħra proposta li l-Oppożizzjoni fil-Parlament ivvutat kontrija wkoll. Rajn oppożizzjoni li vvotat kontra illi tant 20,000 ta' metri kwadri tard verġini jittieħdu lura jingħataw lura lin-nies. U jkollok oppożizzjoni li tivvota kontra bl-istess mod li Art ġewwa Bormla ivvotat lura kontra li tingħata lin-nies. U tant jurik li għandek oppożizzjoni li sofriet l-ikbar telfa elettorali li qatt sofriet u baqgħet ma talmet xejn. Il-Prim Ministru elenka l-ħidma li għaddejja bħalissa f'numru ta' oqsma fosthom fil-qasam tal-ġustizzja. Fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu qegħdin niżguraw li nagħtu aktar riżorsi lill-qrati tagħna biex ikomplu jżidu fl-effiċjenza tagħhom hemmhekk ukoll. Naturalment hija effiċjenza li iġġiba bil-liva jkollok iktar riżorsi, ma jkollok bidlit fil-mentalità wkoll. Robert Abela temm jgħid li tul dan is-sajf irid jara li l-poplu jgawdi l-vaganzi issa qed ngħixu in-normalità. Jiena irrid nara l-poplu tagħna illi igawdi s-sajf tiegħu, igawdi l-vaganzi, igawdi l-bajjiet, igawdi l-festi, igawdi l-kunċerti, kellna kunċert ieħor sabiħ ħafna tara l-entużjażmu tan-nies f'din il-ġimgħa. In-nies igawdu n-normalità sħiħa, il-pejs ta' tmexxija jerfgħu kollu il-gvern.